2002 il-Belt Valletta kien invażat bit-tfal u żgħażagħ li wara perjodu ta' studju u eżamijiet iddeċidew li jirilassaw u jiċċelebraw l-aħħar ftit jiem ta' bluwa. Biex nudu pjaċir, nilabu, nkunu ħafna tfal u noqogħdu nilabu. Ġejna nisfnu wkoll. Flok mortu l-iskola. Aha, iżjed aħjar. Lesti l-eżamijiet? Aha, aħna lestejnihom. Allora issa ħadtu bħala break il-karnival? Ija. Bħala break. Aha. Tkun looking forward għal-karnival? Ħafna. Preferi edha u flok edha l-iskola? Għaliex? Għax wa holidays. Iżda ma kienux biss it-tfal li laqtuna, wara nofsinhar kien imiss l-aħħar kompetizzjoni tal-kostumi u l-kumpaniji ta' sfin. Għalhekk triq ir-Repubblika kienet mimlija nies libsin kostumi elaborati. Xena li niżlet tajjeb ma' dawk kollha li żaru l-kapitali, mod speċjali it-turisti. Nieħdu pjaċir li nies iseguna u dejjem ta' kull sena jgħidulna proset ta' sena wara sena. Kemm ilhom jifwaqfukom nies biex jiduru ritratti magħkom? Qas nista' ngħidilkom kemm. Biex intitla mill-maħżen fejn il-bsu aħna jwafquk. Li kieku ġbart insens ta' kull ritratt laħat, ġejt miljoner. Kemm ilhom jwafquk biex jiduru ritratt miegħek? Il-nijaw jiena il-nijaw barra mill-xilofsinar. Għadni ma waqaft. Ħafna. U Maltin, kulħadd jgħidilna proset u immeraviljaw ruħhom hu. Uħu tfasslu kostum mhux tas-soltu. Nipprova nagħmel dejjem kostumi oriġinali u kull sena dejjem ninnaqqaslu nżidu oħrajn. Forsi ħabba turisti dejjem jiżdiedu Malta u hekk. U tiġivi dan inti għamiltu l-kostum? Kollox jiena naqra fon, daqsxejn tappijiet tal-birra u karti u hekk. Jidher li din il-passjoni tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra. Tifla u ma tinlibisa maskot mali. Kemm ilek tu semmi? 17 sena issa. Tifla kemm ilek tu semmi? U Brianna kienet toqgħodilna maskot minn mindu kienet baby. U issa dejjem tikber, għavoli ma tafx inda tfal burdati. Imma tieħu gost ħafna ġvera Bri. Raba jum tal-karnival għalaq bil-Grand Defile, attività mistennija ferm mid-dilettanti tal-karrijiet.